Meta l-Partit Nazzjonalista qed jistenna biex jew iżomm lil Adrian Delija bħala kap jew jażel lil Bernard Grech, Delija stqarr li l-Partit Nazzjonalista għandu direzzjoni ċara. Waqt intervista fuq l-istazzjon tar-radju tiegħu is-Sibt filgħodu li għaliha sejjaħ lill-midja biex tisimgħu fl-istess ħin li beda jitkellem, Delija nfexxa attakka l-viżjoni ekonomika tal-Prim Ministru Robert Abela imsejsa fuq 5 prinċipji. Din il-viżjoni ekonomika li l-Gvern preżenta fl-laqgħa tal-Kabinett fil-Kamra tal-Kummerċ, l-istess Kamra kienet qalet li tinsab impressjonata u sostniet li l-prinċipji mħabbra mill-Prim Ministru huma ta' serħan il-moħħ u jimxu id fit mal-viżjoni li għandha l-istess Kamra tal-Kummerċ għall-futur ta' pajjiżna. Madankollu għal Delija din kienet viżjoni bla sostanza u kkupjata mill-oppożizzjoni. Il-5 punti li qal tant kienu mingħajr sostanza mingħajr mhux imlaħmin li der ċarda letteralment qabduhom mid-dokumenti tagħna u tafawhom fuq gazzetta. Delija kompla jgħid li min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista għandu direzzjoni ċara għal pajjiżna. U aħna b'ċertezza id-direzzjoni tagħna hija ċara. Delija qatt attent li ma jidħolx f'batti bekki mal-kandidat tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Bernard Grech, dan anke għaliex il-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista għad trid tikkonkludi l-proċess ta' due diligence u evalwazzjoni ta' żewġ kandidati li diġà bdew iduru mat-tesserati jitolbuhom il-vot fl-eqqel ta' taqbida oħra fil-Partit Nazzjonalista.